tajba bibtej milanisti u anka u miex, kif qed taraw illum minix jagħtu waħdi l-ewwel nett anzi. Niskuża ruħi. Is-sena tajba lilkom kollha is-segwaċi tal-Kamra Sportiva illi dejjem issegwuna u toqgħodu tisimgħuna. Kif qed taraw minix jagħtu waħdi għax qed nawgurakom is-sena tajba jien u Zlatan. Mhux veru Zlatan. Zlatan jagħtaw biex jgħidilkom grazzi tal-li entu lill-Little Post Protectors Malta fejn jitlu l-kalendari. Grazzi għalikom tal-Kamra Sportiva, u nirringrazzja ovvjament l-Antonello Abela, tal-li irnexxielna nbijaw ħafna kalendarji għatfadal xi desk calendars li jiswew 3 euro biss, emnuni, barra li tieħdu kalendarju sabiħ ħafna qtates, ikun hemm ukoll mhux kun hemm anzi, ikun hemm tkunu qed intagħtu u tgħinu ħafna lill-Little Post Protectors Malta li jonfqu ħafna għal dawn qtates. Dik kienet l-introduzzjoni ħan niżalna għażla ta' nisa x'inkella ma jgħodlix. U nitkellmu ftit dwar il-partita tal-bieraħ Salernitana Milan rebħa ta' 2-1 tar-Rossoneri. Llum biflok ta' sena l-oħra, hekk kelli bżonn il-bess. Rebħa ta' 2-1 bil-gos ta' għandi wara ma nafx xider Sandro Tonali, fuq dari kbir, jiġifieri b'xi mod jew ieħor it-Tonali jgħid tidher żgur. Sandro Tonali u Rafael Leao. Rafael Leao l-lum ovvjament li jiskorja saret xi ħaġa normalissima. Tonali ma jiskorjax daqshekk, però meta jiskorja ma jkun qatt banali. Jiena li kien l-MVP tal-partita. Logħba illi bażikament rajna Ochoa kontra l-Milan, jew il-Milan kontra Ochoa. Ochoa huwa l-gowler il-Messikan ta' 37 sena, għandi ma jafx minnu, li għadu kif iffirma ma' Salernitana issa u għamel id-debut tiegħu il-bieraħ. Hu ngħidlek kien debuttu. Għax li kieku ma kienx hu, konna ntuhom 5 oħra. U mhux qed ngħid hekk għax jien supporter tal-Milan, għax tafuni kif nitkellem. L-ewwel taqsima, ir-riżultat, anzi, ħan nitkellem hekk xuttijiet fil-lasta, Salernitana 0, u bekk aħna ma qalajniex bow, Milan 5. U l-5 ma tgħidx kienu xuttijiet u iwa. Kellna żewġ gols ta' Leao u Tonali, l-azzjoni l-oħra ta' Leao wara 5 minuti li ġie waħdu qudiemu laqaħħulu, xut ta' Giroud li laqaħħulu u xutt ieħor insejt ta' min, niskuża ruħi insejt ta' min, però insomma kienu 5. Fit-tieni taqsima komplejna fej bdejna fl-ewwel taqsima, skurjajna anke t-tielet gowl permezz ta' Brahim Diaz li ġie mħassar għall-offside li kien regolari bi ftit, però kien. U komplejna attakkaw azzjonijiet, saves, deketelare fl-aħħar daħal tajjeb wara ħafna ngħidu fuq deketelare fl-aħħar. Ma m'hemm xejn kbir, imma kien ħajskorja 3 darbiet kieku ma kienx hemm Ochoa. Wieħed almenu kien jidħol żgur. Però kif jgħidu, porta stregata għal deketelare, il-ballun ma rid jidħol bl-ebda mod. Bqajna nattakkaw, però sakemm is-Salernitana tallaw ballun wieħed u aħna fil-lasta m'għandniex li l-Ochoa imma għandna lil Tata Rosano li ddeċidejt nbiddillu ismu għal Kanna Rosario, għax Rosario tittajdu kull darba li jkun fil-lasta. Jeftajt Rosario normali u Rosario mod ieħor, m'għandux għalfejn niċċara d-diskors. U Kanna għax letteralment kif tara lilu tfisser kanna kbira daqshekk illi xi darba oħra il-ballu ħajspiċċa fix-xibka żgur. Anzi nirringrazzjaw l darba. U darba għax is-Salernitana taw xut wieħed fil-lasta. Mela għal min ma jafx fl-aħħar tal-partita ix-xuttijiet fil-lasta kienu Salernitana 1 Milan 10. 10! Riżultat finali Salernitana 1 ġifri xut wieħed u gowl u Milan 2. 8 laqa Ochoa. U Tata Rosano xlaqa. Għajdu għandhom, għana ma kunx qed ngħidha ma tgħidulix li tinkun ta' eżempju ħażin. Tinħalli lilkom tajdu għax laqa Tata Rosano. Issa, mhux nitkellem iktar fuq Tata Rosano għax anke min isegwini fuq YouTube jafu li għamilt 3 minuti naqlalu it-tamal flok ngħid propja u ndix għaddin nitkellem iżjed fuq. Skuża ruħi. Nitkellmu ftit dwar il-partita tal-bieraħ kif kont qed ngħid Tonali għamel logħba tal-bliħ, gowl, assist, issibu kull imkien ma qalax safra importanti, Tonali kien diffidat u kien jitlef il-partita tal-ħadd li ġej kontra Roma, però skużawni, però ma qalax is-safra allura ovvjament ma' Roma hemm ħajkun Leao. Xem xi tajt fuq dal-plejer. Enormi. M'hemm xi ieħor fl-Italja bħalu, żgur. U mhux Kvaratskhelia u dak ieħor, ħadd mu daqs Leao. Ben Nasser,
X'qed jistennew biex iġeddu l-kuntratti ta' Bennacer u tal-Leao? X'qed jistennew? Bennacer waħdu żamm il-ħolqa bejn il-nofs ground u d-difiża. Xejn, ma taqbżu qatt. Inkredibbli. Kalulu Tomori speċjalment, għax Kalulu kellu naqra x'jaqsam fil-gol ta' 2-1 u Saelemaekers għamlu żball żgħir. Saelemaekers nirringrazzjaw l-ritorna kemm u kemm Calabria. Nubdu biex ngħidu li ritornaw lura. Kont qed ngħid fuq Tomori. Ma żbaljax waħda l-bieraħ, ħadd ma ddielu, ħadd. Letteralment kien hemm high-tech, sorry Budda, kien hemm high-tech u ħadd ma ddielu. Tajjeb wisq. Teo kellu logħba daqsxejn insomma. Daqsxejn kwiet wara l-final tal-World Cup, però x'kien il-Milan lajna t-tuwan bil-faxxa tal-kapten x'kien inqala Calabria, hemmhekk wara xi tfisser li tkun kapten u kemm iħobb il-Milan veru. Plejer ieħor importanti li nsemmu li ma kienx titolar, però kien tajjeb ħafna, mhux tekatilari issa, Aster Franks, tifel ta' 20 sena. Dan qed bil-mod il-mod jidħol iktar fil-ġerarkija ta' Pioli, beda bħala ir-raba biex ma jgħidx il-ħames għażla ta' nofs il-ground wara Tonali, Bennacer u Pobega u ġieli anke Krunic u issa bi Krunic imweġġa ma naħseb li xorta qabżu qabeż anke lil Pobega. U qegħdin naraw għax Pioli qed tiddaħħal iktar lil Franks milli Pobega. L-bieraħ daħal b'riżultat ta' 2-1 eżatt mal-gol. Daħlu u Dest. U wara kemm vera huwa plejer illi ta' dik l-età għandu personalità kbira. Jissira tal-ballun bejn tnej tajjeb ħafna. L-aħwa ħanala hawnhekk għallum għax tkellem biżejjed dwar il-partita sarena ta' Milan li rrid ngħid biss fuq Stefano Pioli qabel nagħlaq għax Pioli on fire ma semmejna xejn fuq ara l-logħba b'mod perfett. Is-sarena tagħna l-ewwel taqsima kilnihom, fit-tieni taqsima komplejna nikluhom, però l-aħħar biċċa kelluna huma. Kelluna mhux kelluna, insomma kelluna tawxu. Illi waġġana ftit. Però mhux biżejjed biex għandna t-tlet punti li ħaqna. In-Napli tilfu mal-Inter, mhux għaxan u peċin ngħidha ma' l-verità, u bekk il-klassifika ra ġiet 5 punti biss. U fakkar il-kulħadd li għandna nagħlabu ma' Roma fil-weekend li ġej. In-Napoli ħajlabu anti Sampdoria fil-weekend li ġej, il-weekend ta' wara hemm Napoli Juventus. Ġifieri logħba oħra għaw naqra ħsejjes bħalissa xi qattus minnhom qed jagħmel xi affarijiet. Napoli Juventus fil-weekend qed nipprova nikkonċentra. Fil-weekend ta' wara hemm Napoli Juventus u jista' jkun illi Napoli ikomplu jwaqqgħu il-punti. Aħna rridu nkunu lesti li daw il-punti li jwaqqgħu aħna nixorbuhom ħalli nerġgħu neħdu postna u niddefendu it-19 il-kampjonat li rbaħna. Għallum daqshekk nagħlaq minn hawn u ngħidilkom forza Milan bħal dejjem.